Il-Ministeru għall-Edukazzjoni nieda konsultazzjoni pubblika dwar l-istrateġija għat-talim matul il-ħajja. Din l-istrateġija hija msejsa fuq 4 pilastri li huma it-titjib tal-opportunitajiet edukattivi għal dawk friskjuwola ta' qatt, faqar u esklużjoni soċjali, id-diversifikazzjoni tal-metodi u l-opportunitajiet tat-talim kif ukoll sistema ta' gwida ta' kwalità għolja fuq il-korsijiet. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana notat kif il-prinċipju wara din l-istrateġija huwa dak tal-ġustizzja soċjali fejn kulħadd ikun offrut edukazzjoni xierqa lil mill-età tal-persuna. Innotat li responsabilità tal-Gvern f'dan kollu hija li tingħata l-opportunità lil kull min għandu x-xewqa li jkompli jeduka ruħu. Semmiet ukoll kif il-Kamra tal-Kummerċ laqet din l-istrateġija li se tkompli tħarreġ lil ħaddiema speċjalment waqt ir-riġenerazzjoni ekonomika li qed jagħmel il-Gvern. Tul ħajtu, però wkoll anke fil-kuntest ekonomiku li noffru opportunitajiet ta' żvilupp tal-ħiliet qed nitkellmu fuq l-upskilling u reskilling u wkoll ir-rikonoxximent tal-ħiliet u tal-esperjenza. L-uffiċjal edukattiv tat-talim tul il-ħajja Christian Fenek innotat kif it-talim għall-adulti irid ikun interpretat b'modi differenti u dan huwa dak li l-istrateġija hija mmirata li tagħmel. Innotat kif l-istrateġija mnedija llum għall-10 snin li ġejjin se tkun qed tibni fuq dik preċedenti. Christian Fenek iddeskriviet l-istrateġija bħala waħda progressiva u ambizzjuża f'dak illi tixtieq tikseb. Din l-istrateġija li qegħdin innedu llum hija waħda progressiva u inklusiva. Tara li kulħadd ikollu opportunità talim ta' kwalità u ma tinsa lil ħadd barra. Il-Ministru Caruana ħeġġeġ li l-kull min jixtieq biex iressaq l-idejat u l-kontribuzzjonijiet tiegħu waqt din il-konsultazzjoni pubblika permezz tas-sit tal-konsultazzjonijiet pubbliċi.